L'onorevole Joseph Muscat, kap tal-Oppożizzjoni, ċertament m'għandek bżonn ebda introduzzjoni ma semmejha ma' telespettaturi. Qegħdin fi żmien fejn tista' tgħid il-ballun bħalissa mhux qiegħed f'saqajk. Ma ċertament inti osservatur diligenti tista' tgħid, qed tħares lejn affarijiet u ċertament naħseb xi kultant anke ċapċap ixxejjer il-bandiera, tara x'qed jagħmel referi. Xini l-analizi ta' situazzjoni l-lum kifini? Aħna nirrekordjaw it-tnejn hawnhekk, ġifieri l-affarijiet tinbidlu littarment maġlin immens, imma llum is-sitwazzjoni it-tnejn filgħodu. Xini l-analizi tiegħek ta' situazzjoni? Meltdown ta' Gonzi PN, sitwazzjoni insostenibbli bil-Prim Ministru ma jridx jieħu d-deċiżjoni li hija ovvja li jrid jieħu sabiex mhux biex jisalva l-partit tiegħu jew il-klikka tiegħu x'qasna naħseb li jgħadu l-partit tiegħu ma saret il-klikka tiegħu. Imma sabiex ma jkomplix jaħlil ħin għall-pajjiż. Aħna meta f'Novembru li għadda bdew jfeġġu b'mod iktar konspiku ċertu x'quq konna nnielu isma' għandek maġġoranza difettuża. U iva dan is-soltu kliem tal-Oppożizzjoni, wasalna f'Jannar, ġejna l-vot ta' sfiduċja, ġejna għal sitwazzjoni fejn vot ta' sfiduċja ma għaddix bil-casting vote tal-speaker, ednilu isma' sitwazzjoni jekk mhux ħadd ieħu d-deċiżjoni tħassirar. Soltu kliem tal-Oppożizzjoni beda jgħidilna. Illum sitt xhur wara flok deputat wieħed li għandu problema miegħu għandu mill-inqas tlieta jinngħid hemm iktar. U l-punt kollu jekk il-Prim Ministru mhux ħajieħu d-deċiżjoni li għandu jieħu, il-problema tiegħu ħadkom tkompli tikber u l-problema issa hija li waqaf kollox fil-tmexxija pubblika ta' dan il-pajjiż. Meta inti tgħid li hemm bżonn li hu deċiżjoni deċiżjoni. Nista' nkunu iktar speċifiċi, deċiżjoni x'irid jieħu, jiġifieri s'issa ħadna kemm il-vot, kien hemm ukoll momenti fejn il-Prim Ministru stess ressa vot ta' fiduċja fih innifsu, kien hemm sitwazzjonijiet ta' ministri li tilfu l-appoġġ, kien hemm il-każ ta' Kakeja Karwana, kien hemm ħafna sitwazzjonijiet oħra. X'irid jieħu l-Prim Ministru? Ġifieri x'qed tgħid jagħmel elezzjoni imorant il-President jitlob vot ta' fiduċja, ma tantx hemm options differenti. L-iżgur m'għandux x'jagħmel fil-fema tiegħi l-Prim Ministru huwa li jibqa' għaddej f'din il-linja taħsib. X'inhi l-linja taħsib tiegħu? Li l-ġimgħa li għaddiet għalaq il-Parlament saħansitra ġurnata qabel ma kien ippjanat li jgħalqu kmieni, biex kien diġà jisuq qed jippjana li jgħalqu pjuttost kmieni. Għalqu saħansitra ġurnata qabel u jrid li kieku tgħaddi tal-Prim Ministru kif qed nara jien, irid li nibqgħu sa Ottubru li ġej, everyone guessing, ħadd ma jaf feqqijat, sitwazzjoni ta' inċertezza, sitwazzjoni ta' instabilità illi tarraq l-ekonomija u ta' Prim Ministru minn flak huwa ffukat dwar dak li għandu jsir fil-pajjiż. U affukat dwar kif ħajkompli iġannat l-pannu bil-qaraħmar fil-klikka tiegħu stess. Ejja mmorru lura ftit qabel għax mmorru lura. Il-Prim Ministru akkuża l-ilek u l-Partit Laburista talli minflok ma' affronta flimkien mal-gvern il-problemi realistiċi tal-pajjiż. Ressa mozzjonijiet u ma kienx helpful, ejja niuża l-kelma bl-Ingliż ma ħilx helpful, jiġifieri minn flok ma rrid akkosta kollox jagħti gambet il-gvern biex kif qal il-Prim Ministru stess joħod l-posti. Kif tirrispondi għal dik tip ta' kritika? Naħseb il-gvern ma kellux bżonn gambetti għax għamel biċċa xogħol tajba ħafna li jitfix kelb saqajh. Aħna b'mod konsistenti madwar il-leġislatura għamilna mozzjonijiet dwar il-Ministru Dolores Cristina, dwar il-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl, dwar il-500 euro zieda. Dawn għamilnihom imma ma għaddiċ tagħna. Il-Prim Ministru issa qed jgerger jew qed jilmenta għax mozzjonijiet oħra li għamilna aħna jew ma għaddewx bil-casting vote tal-speaker jew għaddew. L-unika differenza hija ta' gvern li qed jifix kelb saqajh, ta' Prim Ministru li ma għandux kontroll tal-gvern tiegħu stess, ta' gvern li għandu maġġoranza difettuża u li jinsab marra f'sitwazzjoni ta' lob tal-palazzi tal-poter illi mhu ħajwaslu imkien u s-sitwazzjoni jekk mhux qed jara l-Prim Ministru naħseb qed jara l-poplu kollu. Illum il-ġurnata naħseb li hawn konsens across the board mhux qed jgħidu l-Partit Laburista illi l-Prim Ministru has painted himself in a corner u ftit li xejn fadallu issa possibiltajiet. Ma da dak kaġun għax inti irreferejt fil-bidu ta' din l-intervista bħala meltdown ta' Gonzi PN.
Ma da jiġifieri huwa kollu kaġun of his own making, jiġifieri u kreaħ jew għax l-Oppożizzjoni kienet kapaċissima issa kapaċissima f'dan sens li tfittex fejn hemm xaq u tħaffer biex joħroġ il-mażgur. Jew jiġifieri kollox dak kollu li ġara minħabba l-fatt li qed tokkużaw il-Lorenz Gonzi mhux kapaċi jmexxi l-partit tiegħu, mhux kapaċi jaqgħad il-partit iżomm il-partit flimkien? Jien naħseb jekk inħarsu lura l-istorja xiridu qablu like with like. Kenna każijiet mill-indipendenza l-għaw ta' Prim Ministru li kienet jmexxu gvern maġġoranza ta' wieħed. Kien hemm Mintoff kellu hekk, kien hemm Fenek Adami li kellu sitwazzjoni bħal din, kien hemm Alfred Sant li kellu sitwazzjoni wkoll simili bħal din. Il-kwistjoni kollha hija ta' management tas-sistema. Lorenz Gonzi illum falla miżerjament fil-fehma tiegħi li mhux għandu problema ma' persuna waħda, għandu problema statistikament pratikament ma' 8% tal-grupp parlamentari tiegħu, jien ngħid li għandu problema ma' ferm aktar minn hekk u hija riżultat ta' falliment kbir u ħar minn hekk hija l-istess silta tmexxija qed titwassal għal ċertu fallimenti ekonomiċi li issa huwa ċar li qegħdin joħorġu anke mill-fatt li bħalissa fl-ewwel terz ta' din fl-ewwel kwart ta' din is-sena, fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena, dan il-gvern irexxielu jtella t-tieni l-ogħla deficit fl-istorja ta' kemm Lorenz Gonzi ilu Prim Ministru. Jien niddiskuti ovvjament kif int se tindirezza dawn il-problemi fit-tieni intervista li se nagħmellek se tirada, imma ejja nibda bl-affarijiet li ġew dan l-aħħar. Ovvjament kien hemm ħafna wisq affarijiet x'insemmi, imma fost l-iktar kritika statements qarrija qiebsa li kien hemm, kien hemm l-isqarrija ta' Jeffrey Pullucino Orlando li akkuża li Richard Caruana kolluzzjoni mal-Partit Laburista. U inti tkellimt fuq da' suġġett. Ma jistax ikun li dil-kwistjoni tal-kolluzzjoni qed titħawad ftit f'sitwazzjoni ta' kif aġixxa Kakea Caruana. Ġifieri Jeffrey Pullucino Orlando qed jgħid jiena qed nakkuża Richard Kakea Caruana kolluzzjoni mal-Partit Laburista. Ma realistikament di qed tinbidel ukoll f'sitwazzjoni ta' mhux neċessarjament f'kolluzzjoni, ma' fil-mod kif qed jaġixxi. Jista' jkun li qed inħawdu jew inkel u qed iħawwad l-akkuża? L-ewwel qed nagħmel żewġ affarijiet ċari. Jien naħseb li l-familji u n-negozji bħalissa għandhom inkwiet ferm ikbar milli jgħodu jħablu rashom x'għamel Richard Kakea Caruana 15-il sen ilu. Onestament, naħseb il-familji u n-negozji inkwetati fuq l-għoli tal-ħajja, fuq il-kontijiet tad-dawl, fuq it-tip ta' xogħol li jmorru l-Mater Dei jispiċċaw fil-kuriduri, ma jsibux il-medicini, li it-tfal li għandhom bżonn LSA mhux qed jingħataw dik l-LSA li għandhom bżonn statementing jispiċċaw fuq xi lista ta' waiting list, dak huma itħassib tal-familji u tan-negozji, ma nifhem ukoll li hemm kwistjonijiet politiċi. Mill-istqarrijiet kollha li saru, jien fil-fema tiegħi l-istqarrija li għamel s-Sur Kakea Caruana tikkonferma 100% dak li qal Carmen Novella. Ġifieri li. Minnaħa l-oħra u rabatta, anke rabatta permezz ta' level kriminali, sa' jien l-aħħar wieħed għandi nitkellem fuq il-level, imma rabatta permezz ta' level kriminali dak li qal Joe Mizzi li kienu akkużi pjuttost serjessi mhux hekk. Imma fil-fema tiegħi jien dak li qal is-Sur Kakea Caruana, nitkellem b'mod partikolari dwar il-każ ta' Carmen Novella, ma jmeri assolutament xejn minn dak li qal Carmen Novella, anzi kien għadu sal-lum il-ġurnata Kakea Caruana jipprova jfarfar minn fuq spaltu deċiżjoni li hu kien parteċipi magħha u dwarha li għarqet u kisret l-Malta xi sabiħa. Irriduna nemmnu ara kemm hu tajjeb Richard Kakea Caruana li ħanġibna il-permess biex ngħinu lill-Er Malta mela sewwa. Dan taf x'ġibna ġifieri aħna li minn flusna stess mit-taxxi tagħna ma nħallux li l-Er Malta li kisser dan il-gvern tal-qasna tuwa naqra lifeline. Nisna għalulna li wkoll mela aħna minn flusna bil-garanzijiet tagħna qed ninsalvaw il-Greċja u sewwa nagħmlu. Qed ngħinu bil-garanzijiet tagħna l-Spanja, qed ngħinu l-Portugal, qed ngħinu l-Irlanda, u mbagħad ma ngħinux li nanfusna, jiġifieri kollox irid jittieħed fil-fema tiegħi f'kuntest. Ma inti bdejt ir-risposta tal-mistoqsija billi qed il-familji Maltin għandhom iktar affarijiet importanti fuq xi xi tkellmu. Imma realistikament issa il-ġranet li għaddew u l-ġranet tal-lum, il-politiċi kollha, il-partiti kollha, il-medja kollha qed tifoka fuq din is-sitwazzjoni. Mhux bil-forsi n-nies qegħdin jiffoka fuqha. Il-mistoqsija li jagħmlu ħafna nies hija
Joseph Muscat jista' jkun li għandu għaġla partikolari li jkun fil-gvern għandu dil hija l-akkuża wkoll ta' Lorenz Gonzi li inti għandek dil-kilba li toħod li posti u titlat tara x'Kastilja. Jew għaw xi ħadd li għandu kilba hija l-kilba tal-Prim Ministru li bqa' gran fatta kosta kollox mas-siġġu tal-poter. Qed nagħmel xogħli, qed nagħmel xogħli billi nifffukaw u mexxi l-partit tiegħi il-moviment biex niffukaw fuq l-affarijiet li verament jinteressaw lin-nies, il-gvern fil-fehma tiegħi qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna li jitfixkel f'saqajh. U sissa dak kollu li ġara kien mhux minħabba l-Oppożizzjoni imma minħabba il-mismanagement ta' Gonzi PN tal-grupp parlamentari tiegħu stess, tal-gvern tiegħu stess u dan dak li nafu. Naħseb wara jien naħseb li hemm affarijiet oħra li ma nafux dwar kif ġie mismanaġġja dan il-gvern u li nittama li xi darba joħorġu fis-seħħ u fid-der. ħafna drabi fil-politika u ankoll fil-medja, inti kont ġurnalist u taf xiġri fil-dinja tal-medja, ma anka fil-politika jiġru affarijiet li ma nkunux nafu dwarhom li forsi meta. Ekku, forsi xi darba xi ħadd iħarb biex imbagħad il-memorji tiegħu. Mill-esperjenza tiegħek f'daw l-aħħar kamilek kap tal-Oppożizzjoni. Inti naħseb kellek kuntatt ma' nies mill-Partit Nazzjonalista. Kellek kuntatt ma' nies Monna ħallora tal-Partit Nazzjonalista. X'kien is-sentiment? Da ovvjament kien kuntatt mhux uffiċjali, kuntatt mhux ta' x'kien is-sentiment tagħhom? Jekk kienx hemm kuntatt, jiena doħodha for granted li kien hemm kuntatt. In-nies jitkellmu ma' n-nies. In-nies jitkellmu ma' n-nies, ġifieri m'hemm xejn u ma jfissirx li hemm kolluzjoni, ma n-nies jiftu qalbhom ukoll ma' n-nies. Il-Parlament jien mhux l-ewwel darba li nara nies ta' sew xi ħadd jitkellmux ma' xulxin, jieħdu drink ma' xulxin u da l-affarijiet kollha. Imma x'inhu s-sentiment ta' dawk li qegħdin fil-Partit Nazzjonalista meta jkellmu lilek? Mhux bil-fors meta jkellmu li, imma l-sentiment in ġenerali li nħoss kemm nies li huma quite high up fis-sistema tal-Partit Nazzjonalista, mhux bil-fors fi klikka ta' Gonzi PN. Imma anke persuni oħra li għandhom fiduċja fil-Partit Nazzjonalista huwa ta' nuqqas ta' leadership. Ta' sistema li tefet kollox ibbankjat kollox fuq li tirbaħ elezzjoni, irnexxiela tirbaħ elezzjoni bi ftit, imma ma kienx hemm pjana l-ġurnata ta' wara. Jiġifieri kien kollox ibbankjat, isma qed nirbħu elezzjoni at all costs u mbagħad naraw. Jekk tiġi tajba mbagħad naraw x'nivvintawlhom lin-nies, jekk tiġi ħażina jaraw l-oħrajn. U naħseb din hija l-problema l-kbira li ma kienx hemm pjan verament ta' gvern, ma kien hemm sempliċement wish list. U dik hija il-nasba li ma rridux naqgħu fija. Illi biex il-Partit Laburista jkun fil-gvern, allura jibda jwiegħed kollox il-kulħadd u jagħmel minn flok programm elettorali wish list. Għan nitkellmu fuq il-wish list u fuq il-pjanijiet fit-tieni parti tal-intervista fejn nifoka issa mhux fuq l-affarijiet li suppost interessom in-nies. Jiġifieri x'inhu huma l-proposti, l-idejat, kif se tatwon, timplementhom, min se jkunu n-nies. Ma dik it-tieni parti tal-intervista. Ej nitkellmu għandna nitkellmu fuq issa l-kriżi eżistenzjali tal-lum, jekk hija eżistenzjali, għax kultant kulħadd fil-midja tiegħi dik kważi surreali li qed jiġri madwarna, jiġifieri inna ma naraw xeni bħal daw għal żmien twil. Dal-programm ovvjament mhuwiex live u rekordjat u sakemm wasalna hawnhekk kien hemm stqarrija dwar li deret fuq il-website tal-Partit Laburista l-Malta Star dwar tista' tgħid allegazzjoni dwar li Richard Caruana x'kellu xi jgħid fuq żewġ ministri żewġ li hu ħaseb li kien hemm żewġ ministri li kienu wara l-attentat ta' tqil fuqu. Jiena il-kwistjoni kollha qedaw hemm kif tistgħu toħorġu dit-tip ta' ħbar mingħajr ma tistanzjaw dawn l-affarijiet. Jien naħseb li biex l-editur tal-Malta Star għamel dikjerazzjoni bħal dik u għamel storja bħal dik għandu l-provi biex jissostanzjah dan kollu li hu żgur li huwa li hija storja xokkanti. M'hemmx dubju. Mhux ħanoqgħod nikkummenta fuq hekk, mhux ħanoqgħod nagħmla tal-kummentatur dwar dejn dil-issues, biss naħseb li l-Partit Nazzjonalista din fil-fehma tiegħi Saviour huwa kollu sintomu. Dam din l-istorja ma bditx il-ġimgħa l-oħra. Din l-istorja fil-fehma tiegħi ma bditx fil-ġurnata li fija ntilef il-vot ta' Richard Cachia Caruana. Din l-istorja bdiet fil-ġurnata li fih Richard Cachia Caruana ħal funzjoni tiegħu bħala il-mexxej veru tal-Partit Nazzjonalista. Il-bniedem illi minar ma jidher imkien u
minar ma jkun accountable, imexxi, jiddeċidi min ħajkun il-kap, jiddeċidi min ħajkun il-ministri, jiddeċidi x'ħajġri minn persuna u minn oħra. Jiddisponi bis-sistemi kollha ta' dan il-pajjiż minar l-ebda accountability demokratika at his whim. U la darba bdiet timbena din is-sistema parallela ta' gvernar, xi mument kienet ħa taqa'. U wasal issa li qed jaqa' imperu ta' kwarta sejra. Ma ċertament, ċertament, uridna dwar reklawi ma ċertament li jagħmel hekk tista' tikkritikah. Tista' tikkritika bniedem li qed jimponi r-rieda tiegħu u mhux għal qed palma jiġi akkużatu allegatament allegat fil-konfront RCC. Ma dan mhux qed jagħmel xi dnub, xi dnub mhux qed ikser xi liġi. Ġifieri hija sistema sistema politika li mhux suppost tkun hekk mhux hekk. Ħanejlek ħafna affarijiet fil-ħajja naħseb tgħallimni inti u taqbel miegħi inti. Aħna laħna l-Knisja biex noqogħdu ngħidu jekk hux snub jew le. U laqas aħna l-qorti biex noqogħdu ngħidu jekk hux legali jew le. Imma dik it-tip ta' politika hija tip ta' politika li se titreġiet għal ċertu żmien. Imma hija tip ta' politika li hija mibnija fuq it-tafal. U t-tafal ċeda issa. Ninkomplu diskussjoni wara r-reklami, ibqgħu magħna ma' Joseph Muscat wara r-reklami. Tan narbu effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. Ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. Logo graphic signs, vehicle wrapping, large format printing, professional sign making. Logo graphic signs, because experience matters. Nistgħu nipprovdu lek sistemi ta' dwalu sound, preżentaturi, artisti u kantanti, filming b'sistemi HD, mamar dekorati b'temi speċjali, dekorazzjonijiet u skulturi bis-silġ, disinjar u stampar ta' inviti, u sistemi elettroniċi ta' interpretazzjoni għal mistiedna barranin tiegħek. Ikkonsulta fuq 21 48 63 01. U dak li jidher impossibbli, ngħinuk tagħmlu possibbli. State of the art and professional. LED screens, sound, stage, lights. Call Studio 7 on 21 486 301. Tan narbu effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. Ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. Studio 7 can handle all your technical needs and make your wedding that extra special. We can provide and deliver portable simultaneous interpretation, video projections, lighting and sound equipment, DJ and entertainment services, high-definition filming services, themed rooms and chill-out areas, ice sculptures and decorations, customized design and printing.
Call Studio 7 on 21486301. Eġana fl-studio ma' Joseph Muscat, kap tal-oppożizzjoni, konna nitkellmu fuq il-każ tista' tgħid klamurus fuq Jessica Caruana. U jiena ma nixtieqx nibqa' fuq dan suġġett tal-aħħar erba' minuti, imma l-aħħar mistoqsija tiegħi hija fuq di. Fil-każ li jiġi pruvat jew jiġu pruvati waħda minn dawn l-akkużi, li s'issa m'għandniex affarijiet evidenza konkreta 100%. Ix taħseb li għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista? Ħanejlek jien fil-verità, l-ewwel ma naħsibx il-Partit Nazzjonalista jew għall-ebda fini tar-raġuni, il-Partit Laburista m'huwa xi qorti. Jiġifieri din mhix kwestjoni tipprova mhux tipprova u taħrik tax-xhieda, issa fenna fien qorti waħda u fil-pajjiż rati tal-ġustizzja. Jiġifieri naħseb li hija pjuttost is-surrealizmu li semmejt qabel, jien qed naraf din is-sitwazzjoni ta' kif kull rispett lejn l-avukati forsi partit qed jaħseb bidea li kważi laħħaq lilu nnifsu xi qorti. Partit mhux qorti, partit huwa struttura politika li jrid ikun accountable lejn in-nies. Ngħid irrelevanti x'tiġri minn din is-sitwazzjoni, il-kriżi hija sostenibbli. U l-kriżi hija politika, lejn hija kriżi legali, laqas hija kriżi konfessjonali, hija kriżi politika. Imma ċertament, irrispettivament minn jekk għandhom xi jkunu judge and jury il-Partit Nazzjonalista jew il-Partit Laburista fil-passat, il-Partit Laburista kellu bord ta' diċiplina, kien judge and jury. U kien naħseb jien żball li kien sar, imma argumenti għadha. Fil-fatt. Tneħħa. Imma jekk jitneħħa jew jiġi ħanidu hekk imweġġa sa f'sens metaforiku. Rixed Kakeja Karwana jkun jaqbel l-Partit Laburista mhux hekk. Li jaqbel imma bħalissa huwa li l-Prim Ministru jirrealizza li ma ċandu kontroll tas-sistema. U li kollox qed jaqa' dwaru u li għandu jieħu deċiżjonijiet għandu jara is-sitwazzjoni minn hawn fejn ħadd mur. Jien tkellimt il-ħadd u qed onestament mhux qed niġbed is-sajn. Brispet liħ bħala Prim Ministru, naħseb li għanna natu l-beneficju ta' d-dubju l-Prim Ministru sa' tlieta, illi naraw x-deċizjoni jitħajjiħu, jekk jirnexxielu jux jirristablixxi s-serenità fis-sistema ta' gvern tiegħu, dik naħseb l-aħħar ċans li għandu. Inti se ddur fuq il-Prim Ministru f'dawn iċ-ċirkostanzi u tgħid li issa huwa l-moment li titlob għall-vot ta' fiduċja, huwa l-moment li terġa' tlaqa' l-Parlament, huwa l-moment forsi li tmur għand il-President, se titlob xi waħda minn dawn l-affarijiet? Jien ħa nistenna sakemm jgħaddi l-laqgħa ta' tlieta, nittama' il-Prim Ministru joħroġ fi tip ta' konklużjoni, u mbagħad wara hemmhekk nagħmel dak kollu li jemżon. Qabel ma nagħdi għadtin intervista ġifieri li tirada, ma x'għad nistaqsik xi ħaġa li ovvjament jisaqsu ħafna nies. Iddejjek il-fatt li llum il-medja Laburista mhux biss Laburista, ma nbaddaħħax biss ta. Tagħna nies bħal Jeffrey Pullicino Orlando li qabel kienet tikkritikah. Ġifieri kien hemm il-kwistjoni ta' Jeffrey kienu naraw x'intqal fuq Jeffrey Pullicino Orlando f'Marzu u Frar 2008 u ferm differenti minn dak li jintqal illum. Iddejjek dik il-ħaġa jew tgħid din hija l-mod kif il-politika tiżviluppa jew l-arti tal-kompromess? Le, jien nara biss sempliċement li l-medja qed tagħmel li hu xogħla illi tirrapporta u bħalissa l-istorja hija l-kwistjoni li hemm fiħdan Gonzi PN. U tkun qed tonqos li kieku tipprova taskura fil-verità. Ringrazzjak, ibqa' magħna se nagħmlu t-tieni intervista li se tixxa għandha t-tlieta u se nitkellmu dwar il-proposti. Se nitkellmu dwar x'inhu huma l-affarijiet fuq l-aġenda tal-Partit Laburista u kif se timplementhom, jekk huwa possibbli timplementhom. Ringrazzjak tal-li ġejt hawnhekk għall-ewwel intervista.